Fl-okkażjoni tal-bidu ta' din is-sena pastorali li jiddedikata l-ismieħ tal-kelma tal-Alla, tajjeb li bħala komunità li temmen naraw l-importanza tal-ambone, post marbut max-xandir tal-kelma. L-ambone flimkien mal-altar u mas-sedi taċ-ċelebrant huma 3 postijiet importanti u essenzjali għaċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Fil-Knisja għandu jkun hemm post filgħoli, fiss, irranġat sewwa, xieraq u taġieħ li jkun jixraq lill-kelma ta' Alla u fl-istess ħin ifakkar lill-insara li fil-quddiesa titħejja għalihom kemm il-mejda tal-kelma ta' Alla u kemm il-mejda tal-ġisem tal-mulej u li fl-aħħar nett ikun ta' għajnuna għall-insara ħalli jisimgħu u joqogħdu attenti waqt iċ-ċelebrazzjoni tal-liturġija tal-kelma. Kif jgħid il-Konċilju Vatikan II fid-Dei Verbum, il-Knisja dejjem tat qima lill-Iskrittura mqazza kif tat lill-istess ġisem tal-mulej billi qatt ma naqset l-aktar fil-liturġija mqazza li tieħu l-għajxien bil-ħobs tal-ħajja mill-mejda tal-kelma ta' Alla u tal-ġisem ta' Kristu u tagħtih lill-fidili. U San Ilarju ta' Poitiers jgħidilna fuq il-mejda tal-mulej nitmantnew bl-ikel u l-ħobs tal-ħajja filwaqt li fuq il-mejda tal-kelma nitmantnew bit-tagħlim tal-mulej. Il-liturġija tal-kelma insibuha mfissra l-ewwel darba fil-ktieb tal-profeta Nehemija li jitkellem fuq tribuna għolja kważi bħal torri fejn kienet tiġi mxandra l-kelma li tinżel fuq il-poplu miġbur. U l-poplu kollu kien attent jisma' l-qari tal-ktieb tal-liġi. Eżdra l-iskriba kien wieqaf fuq il-palk tal-injam li kien waqfu għall-okkażjoni. L-istess isem jesprimi din l-esiġenza. Bil-Grieg ambone tfisser prominenza, elevazzjoni. Hawn naraw id-dinjità tas-servizz tax-xandir tal-kelma fil-għoli post elevat. Mhux biss biex tidher, iżda l-fatt li l-ġemgħa tħares il fuq jurina li l-kelma ġejja mill-għoli, kif jgħidilna il-profeta Iżajja. Bħalma x-xita u s-silġ jinżlu mis-smewiet u ma jerġgħux lura minn ġew bla ma jsaqqu l-art imma jġelluha tnissel u timbet u tagħti ż-żarrija l min jiżra u l-ħobs il min jiekol. Hekk jiġri minn kelmti, hija toħroġ minn fommi u ma terġax lura vojta imma tagħmel dak li joġob lili u ttemm dak li nkun batta tagħmel. Il-Papa Innoċenz III jinnota id-djaknu jitla fuq l-ambone biex ixandar l-Evanġelju. Ekk ukoll li tenni Iżajja itla fuq il-muntanja għolja int li ġġib il-bxara tajba lil Sion. U l-mulej jgħid dak li jien ngħidilkom fid-dlam ejduh fid-dawl u dak li ngħidilkom f'udnejkom xandruh minn fuq il-bjut. Fost il-ħafna ġbijat u simboli tal-ambone l-ewwel li naraw huwa l-ġnien. Mill-ġnien tal-Eden għall-ġnien tal-qabar il-vojt, mill-ġnien tal-Ġenesi għall-ġnien tal-Evanġelju, l-aħbar it-tajba. F'dawn iż-żewġ ġonna kellha rwol importanti l-mara. Fl-ewwel ġnien tħabritilha mewt, fit-tieni tħabritilha r-rebħa fuq il-mewt. San Ġermanu, isqof ta' Kostantinopli, jgħid l-ambone huwa ġbija tal-qabar, l-anġlu, id-djaknu, li jneħħi l-ġebla u qatem biex iħabbar il-qawmien tal-mulej lin-nisa. L-ambone huwa l-post privileġġjat tal-kelma tal-Alla, għalhekk li l-wart tiegħu għandu jkun inċiżiv u jinfet il-qalb għal mod kif dal-post qaddis jista' jkun ikkurat. Hawn wieħed jifhem għalfejn l-ambone huwa definit bħala l-post tal-qawmien, u għalhekk il-post fejn qiegħed fil-Knisja, l-għamla, l-istruttura, id-dekorazzjoni kollha jwasslu skont it-tradizzjoni mistagoġika u ikonografika tal-Knisja għal qabar vojt fil-ġnien li nħarġet il-bxara ferriħa tal-qawmien ta' Kristu. L-ambone huwa l-post li minn fuqu titħabbar il-kelma ta' Alla mill-ministri tiegħu. Għalhekk għandu jservi biss għal qari tal-lezzjonijiet u tas-salm responsorjali u tħabbira tal-għid. Iżda l-omelija u t-talba tal-fidili jistgħu jsiru wkoll minn fuq l-ambone minħabba r-rabta sħiħa tagħhom mal-liturġija tal-kelma. Ma tantx jixraq li fuq l-ambone jitilgħu oħrajn bħal kummentatur, il-kantur jew id-direttur tal-kor. Mal-ambone wieħed irid jagħti każ ukoll tal-lezzjonarju li postu huwa hemm. Fil-fatt, l-ordni għall-qari tal-quddiesa jgħidilna il-kotba li minnhom jinqraw il-lezzjonijiet tal-kelma ta' Alla flimkien mal-ministri, mas-sinjali ritwali, mal-post u ma' ħwejjeġ oħra għandhom ifakru lill-insara li Alla jinsab f'nofs il-poplu tiegħu biex ikellmu. Għalhekk wieħed għandu jieħu ħsieb li l-kotba użati fiċ-ċelebrazzjonijiet liturġiċi ikunu xierqa, sbieħ u taġieħ. U nuqqas ta' rispett, dinjità u dekor. Meta lettur jew l-istess ċelebrant jitla fuq l-ambone ixandar il-kelma tal-Alla librett jew fuljett fideh u l-lezzjonarju jew l-evanġelarju jiġu mwarba l-ġenb.
Il-kotba tal-lezzjonarju u l-evanġelarju għandhom jinżammu bożza, qima u rispett għax m'hawnx kotba kwalunkwe. Fihom hemm miżmuma l-kelma ta' Alla li tiġi mxandra fiċ-ċelebrazzjonijiet liturġiċi. Bħalma nagħtu kull rispett lill-Ewkaristija, xejn inqas għandna nagħtu lill-lezzjonarju u lill-evanġelarju li fihom hemm il-kelma ta' Alla. Il-fatt li l-lezzjonarju kif ukoll l-evanġelarju huma oġġetti ta' qima tajjeb li jkunu esposti għal qima tal-fidili fuq l-ambone, anki barra miċ-ċelebrazzjoni liturġika. L-ambone mhux oġġett iżda post liturġiku u ċelebrattiv. Mhux sempliċi leġiju fejn jitqiegħed il-ktieb, imma huwa spazju fejn isiru azzjonijiet liturġiċi. Kemm il-lettur u kemm il-ktieb iridu jidhru sewwa mill-assembleja. Fit-tradizzjoni liturġika antika, parti mill-ambone huwa l-kandelabru paskwali li fuqu jitqiegħed il-blandun fi żmien lejt. Minħabba r-rabta li għandu l-ambone mat-tħabbira tal-lejt, dan kien element fiss. Il-qabar vojt għandu importanza fundamentali fir-rakkont tal-qawmien. Dan ir-rakkont jafferma il-messaġġ tal-lejt li l-Knisja msejħa li twassal mill-imgħallem tagħha. U għalhekk l-ambone huwa xbija mibnija f'dan l-ispazju ta' din it-tħabbira fundamentali tal-fidi tagħna. L-ambone hu monument tal-qawmien ta' Kristu u nnifsu t-tifkira u sinjal viżibbli tal-qabar vojt u xhieda sinifikattiva tal-qawmien. Meta wieħed iħares lill-ambone jara ġnien fejn kien hemm qabar ġdid. Meta fl-ewwel jum tal-ġimgħa in-nisa sabu qabar vojt waqt li Ġwanni imur dejn il-qabar flimkien ma' Pietru, jara u jemmen. Dawn il-persuni huma ħabbara tal-akbar aħbar. Kristu għam il-mewt. Għalhekk l-ambone irid tkun dejjem miżejjen bi fjuri friski u bid-dawl, sinjal tal-ġnien u tad-dawl tal-qawwien. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Eżis ħudi għajna hawnhekk fjum il-mulej biex niċċelebraw l-Ewkaristija. Hekk illum kif smajna fil-bidu l-Ewkaristija tanqasam f'żewġ partijiet. Liturġija tal-kelma fejn nisemgħu il-kelma tal-Alla għalhekk importanti illi waqt il-qari nkunu nafu x'qed jinqara. Ġeneralment naqraw ittra mill-Antik Testament, parti mill-Antik Testament u parti mill-Ġdid Testament. Importanti li nisemgħu x'qed jinqara x'il-pritka tas-saċerdot dejjem tkun fuq dak li qrajna. U għandna l-parti tal-Ewkaristija fejn nieklu il-ġisem ta' Ġesu. Liturġija tal-kelma llum tkellemna dwar 10
imġidmin li morru jitolbu l-Ġesu biex jifejjaq. Għalhekk bi preparazzjoni għal din il-liturġija ejjew nirrikonoxxu ħtijietna, nitolbu maħfra lill-Alla fi skit ta' qalbna u nagħmlu eżami tal-kuxjenza. Il-Quddisa tal-lum ser tkun suffraġġju għar-Roħ Vittoria u Joseph Tewma. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-sieb, bil-kliem, bil-għamil, billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna ħtijietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-ola tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħru, nberku, naduraw, natuk ġie. Irradulek ħajja għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Dini Ġesu Kristu, mulej Alla. Il-nbiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi il-nbiet tad-dinja il-qajt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek Qaddis, int waħdek mulej, int waħdek fl-ola Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbuk mulej il-grazzja tiegħek dejjem tqanqalna u tiegħek magħna u tħeġġiġna biex inkunu l-ħin kollu meħdija bl-emejjel tajba. Dan kollu nitolbulek permezz ta' ibnek Ġesu Kristu Siedna li huwa Alla miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Nagħmad reġa' lura għand il-bniedem tal-Alla u stqar lill-mulej. Qari mit-tieni ktieb ta' Slatin. F'dak iż-żmien, Naaman il-kmandant tal-eżerċitu tas-Sultan ta' Aram niżel fil-Ġordan u għodu 7 darbiet, bħalma qallu Eliżew, il-bniedem tal-Alla, u ġismu reġa' sarlu qisu l-ġisem ta' tfajjel żagħżugħ u ndaf mill-lebra tiegħu. U reġa' lura ant Eliżew, il-bniedem tal-Alla, u kull min kellu miegħu. Daħal, waqaf qudiemu u qallu: Ara, issa naf, Iva, li ma hemmx Alla ieħor fid-dinja kollha ħlief f'Iżrael. Ilqa' nitolbok dan ir-rigal mingħand il-qaddej tiegħek. U qallu Eliżew: Daskemm hu ħaj il-mulej li lilu naqdi, jien ma nieħu xejn u ma ħadlux, qatt li ieħor issikka ħafna. Għalhekk Naaman qallu: La ma tridx nitolbok li tingħata lill-qaddej tiegħek tabija ta' żewġ bawla ħamrija, għax il-qaddej tiegħek mhux se jagħmel iżjed sagrifiċċji tal-ħruq u offerti lil allat oħra jekk mhux lill-mulej. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lill-Alla. Salm sponsorjali ngħidu flimkien il-mulej ara fis-salvazzjoni l-ġnus. Ngħidu flimkien il-mulej ara fis-salvazzjoni l-ġnus. Għannu lill-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġibditlu r-rebħal tal-lemnija tiegħu u ġrieħ mqaddes tiegħu. Ngħidu flimkien il-mulej ara fis-salvazzjoni lill-ġnus. Ara fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu. F'għajnejn il-ġnus wera l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Ngħidu flimkien il-mulej ara fis-salvazzjoni lill-ġnus. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lill-mulej fl-art kollha. Infexxu fil-għena ifirħu għannu. Ngħidu flimkien il-mulej ara fis-salvazzjoni lill-ġnus. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Għażiż, ftakar f'Ġesu Kristu li qam mill-imwiet li hu min-nisel ta' David skont l-Evanġelju li ħabbart jien.
Għalih jien qiegħed imbagħti sal-irbiet tal-ktajjen bħalli kieku għamilt xi delitt. Imma l-kelma ta' Alla mhijiex marbuta, għalhekk kollox nieħu bis-sabar għall-imħabba ta' dawk li Alla għażel biex huma wkoll jiksbu s-salvazzjoni li hi ta' glorja għal dejjem fi Kristu Ġesu. Din hi kelma ta' min joqgħod fuqha. Jekk aħna mitna miegħu għad ngħixu miegħu wkoll. Jekk insofru bis-sabar għad insaltnu miegħu wkoll. Jekk niċħduh jiċħadna hu wkoll. Jekk nonqsu mill-kelma li tajna hu jibqa' jżomm kelmtu għax hu ma jistax iqarraq bih innifsu. Il-kelma tal-mulej. Jekk joġobkom nqumu bil-wieqfa. Iż-żuħar lill-Alla f'kollox, dan hu li jrid Alla minn għandkom fi Kristu Ġesu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Ġara li hu sejjer lejn Ġerusalem, Ġesu għadda minn bejn is-Samarija u l-Galilea. Kif kien dieħel f'raħal, iltaqgħu miegħu 10 irġiel morda bil-lebra. Waqfu l-bogħod minnu, ollew leħinhom, qalulu: Ġesu Mgħallem, ikollok ħniena minna. Kif rawhom qalilhom: morru uru ruħkom lill-qassisin. U ġara li huma sejrin fiequ mill-marda tagħhom. Wieħed minnhom kif ra ruħhom fejja, reġa' lura jgħajjat u jfaħħar lill-Alla. Inxteħed wiċċu fl-art f'riġlejn Ġesu u radlu ħajr. Issa dan kien Sammaritan. U Ġesu qabad u qal: mhux l-10 fiequ mill-lebra, fejn huma d-9 l-oħra? Ma kien hemm ħadd minnhom li reġa' lura biex jagħti glorja lill-Alla ħlief dan il-barrani. Imbagħad qallu: qum, mur, il-fidi tiegħek salvatek. Il-kelma tal-mulej. Talim tal-Evanġelu natfu minnu bidna. Ħanamlu ħsieb dwar liturġija tal-kelma, ħajkun qasir iktar mis-soltu. Rajna l-Vanġelu, illum qed nitkellmu wkoll minn fuq l-ambone, il-post minn fejn tinqara il-kelma tal-Alla, ir-rispett lejn il-kelma tal-Alla. Il-liturġija tal-kelma tal-lum tirrakkuntanna din l-istorja ta' dawn l-10 imġidmin bil-lebra. Ġesu kien sejjer Ġerusalem, ma kellux għalfejn jgħaddi minn dawn l-inħawi. Kienu nħawi fejn kien hemm nies Sammaritani li ma kinux jiffrekwentaw it-tempju, li għall-Lut kienu qishom barranin, kienu qishom midinbin, u Ġesu jgħaddi minn hemm apposta. Mela l-ewwel punt, Alla lienna jfittixna għax l-interess tiegħu x'inhuwa? Li jfejjaqna. Ħanitilqu għat-tieni punt. It-tieni punt x'ħajkun? X'nitolbu aħna l-aktar lill-Alla f'ħajjitna? Aħsbu ftit fuq din. Inti u jiena lill-Alla x'l-aktar li ntolbuh? Speċjalment
ħafna nies għalfejn jiġu tapinu u jmorru l-Knisja. Nitolbuh aktar biex ikollna saħħitna. Speċjalment meta nkunu taħt il-madmad tal-mart aktar nitolbu. Hekk ġralhom dawn l-10 kif raw il-Ġesu, il-mart jiżolak, il-mart jiżolak. Il-mart jaqtek mis-soċjetà. Kenna l-eżempju tal-Covid milux. Isek tittoqgħod għalik waħdek, anke kollok anke qabel il-Covid, kollok l-influenza, kulħadd jitbiet minnek speċi, imma mill-Covid iktar. Mela il-mart jiżolana, ibedna. Fil-fatt dawn laqqas resqu lejn Ġesu, mill-bogħod qalulu. U x'talbuh il-Ġesu bħalma nitolbu aħna, tina saħħitna u nagħmlu sewwa. U x'ma nitolbuhx lil Ġesu aħna? L-inqas ħaġa forsi li nitolbuh lil Alla x'inhija? Kemm il-darba jiena u intom tlabna lil Ġesu biex isalvana, isalvalna ruħna, jew biex insiru qaddisin, jew biex insiru aktar inħobbu lil Alla. Aħna magħmulin minn dan il-ġisem li nieħdu ħsibu nagħmlu sewwa, imma għandna r-ruħ ukoll. Ġesu, it-tagħlima jagħtilna dak l-uniku wieħed Samaritan li mar jirringrazzja lil Alla. Wieħed biss mar. U biss induna li kien fieq, l-oħrajn indunaw naħseb ukoll li kien fieq. Il-Vanġelu jgħidilna u induna li fieq. Wieħed minnhom kif ra ruħu mfejja, jien naħseb li l-10 fiequ, Ġesu stess jgħidilna, mhux l-10 fiequ, id-disa l-oħra fejn huma. Ġesu meta jagħmel miraklu, meta jfejjaq il xi ħadd, l-intenzjoni tiegħu mhux biss li jfejjaqna fiżikament, imma jrid isalva lil ruħna. L-intenzjoni Alla li jenna jħobna b'tant b'mod tajjeb, tant b'mod totali, li l-iktar importanti għalih, mhux il-fejqan tal-ġisem, imma l-fejqan tar-ruħ. Għalhekk kultant aħna ma nifhmux it-triq ta' Alla. Jien nibża nitlobilu din it-talba lil Alla, però kultant nazzarda nitlobilu, għalvolja nkun nirtot meta nitlobilu, jien lil Alla ngħidlu mhux importanti kemm ngħix, importanti li meta tibgħat għalija nkun fil-grazzja t'Alla. Aħjar ngħix 50 sena, 60 sena u nsalva milli ngħix 90 sena u ma nsalvax. Diffiċli ta' biex tagħmel dit talba u jien nibża nitlobilu għax Alla jħobb joħodna fil-kelma, Jien nippreferi ngħix inqas milli ngħix 90 sena u ma nsalvax ruħi. U din ma ninsewix, Alla dejjem joħodna minn ġennin id-dinja fl-aktar mument li aħna għandna tant xans insalvaw. Aħna kultant ma nifhmux għax ċertu nies imutu ta' età żgħira u oħrajn imutu ta' età kbira. Imma jiena nemmen li Alla tant iħobbna lilna li jħodna minn din id-dinja fl-iktar mument fejn aħna nistgħu nsalvaw ruħna. Għax ma tagħmilx sens inkella li bagħat il-libnu, issallab għalina, miet għalina u dak kollu li għamel għalina nitilfuh jew jintilef. U għalhekk lil dan li ma jirringrazzjahx qallu, mur, il-fidi tiegħek salvatek. L-oħrajn tfejqu biss mill-ġisem. Dan Alla fejqu koll u ħafirlu kollox. Ma jfissirx l-oħra ma salvawx pero kemm huwa importanti li t-talb tagħna jkun it-talb kemm il-darba pereżempju nitolbu għal qdusija ta' uliedna. Nitolbu lil Alla biex jilgħaddi mill-eżami, biex jilħaq avukat, biex jaqla l-flus. Nitolbu biex uliedna jarfu jħobbu lil Alla. Nitolbu biex marti jew żewġi tħobb aktar lil Alla. Nitolbu biex l-isqof tagħna s-saċerdotani jkunu aktar qaddisin. Nitolbu
biex is-soċjetà tagħna tħobb aktar il-Alla. Jew nitolbu biex nkunu aktar sinjuri biss. Jien mhix qed ngħid li dak huwa ħażin, ta' ifhmuni. Imma kemm hu iktar importanti li nitlob li nsalva ħajti. Kemm hawn minnu qiegħed f'siġġu bir-roti kuntent ħafna aktar minni. Kemm hawn persuni bi bżonnijiet speċjali u tarhom jitbissmu aktar minni. U jien għandi kollox u m'għandix il-ferħ. Għalhekk nitolbu l-Ġesu tal-lum, ħani għafam, mhux għandewimkom, ħani għafam fuq din il-ħaġa. Nibdew nitolbu lill-Alla għal-qdusija tagħna stess, għas-salvazzjoni tagħna stess, għal-qdusija ta' wliedna, għal-qdusija tal-familja tagħna. Mulej kemm nixtieq li meta mmut nara l-żewġi fil-ġenna miegħi, lill-uliedi fil-ġenna miegħi, lill-marti, lill-nanti, itolbuhom dawn l-affarijiet u nitolbuhom flimkien. Għax dan hu l-importanti fil-ħajja tagħna, ta' din id-dinja kollu jgħaddi, l-aktar li jibqa' għalhekk Ġesu ħalek ta' għax x'infejjaqhom kienu ħsibhom fil-materjal biss, ma ħasbux fruhom ukoll. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Imma bil-wieqfa biex flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna u ngħidu jiena nemmen falla jieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul, natura waħda ssir u bih sar kollox, niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem, salbuha għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh, fit-telet jum qam minn belwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq l-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-iben li hu meqjum u mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-iben u li tkellem b'fom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda nistenna l-qawma mill-wied u l-ħajja ta' żmien li ġej miġburin fl-imkien illum għal dik ċelebrazzjoni tal-mistiera qaddisa nitolbu l-Alla jagħtina l-erf tal-ħwejjeġ tas-sema dak l-erf li huwa aqwa minn kull ġid ta' din l-art u minn kull seta tad-dinja. Qiegħ mulej mal-Knisja tiegħek, qiegħu u tħabbrilna l-kelma setana tiegħek u turina xi trid minna nitolbu. Żomm sħaħ fil-fema lil dawk kollha li wieġbu għas-sejħa ta' ibnek Ġesu u marru warajh biex jaqdu fħuthom fil-bżonnijiet marbutin mal-voti tal-faqar, tas-safa u tal-ubbidjenza nitolbu. Wassal nitolbuk għas-slim ta' dejjem lill-qadejja mejtin tagħna. Nitolbuk mulej iddaħħalhom għall-eternità fis-saltna tiegħek nitolbu. Wettaq bil-grazzja tiegħek lilna l-koll biex aħna ngħixu l-ħajja tagħna fid-dinja tal-lum nagħtu xhieda tal-ħajja nisranija nitolbu. Nitolbu għalina l-koll biex il-kelma talla nisemewha u tħalli l-frott fina nitolbu. Mulej Alla li tista' kollox il-qattalb li qegħdin nagħmlulek illum fil-Knisja u għatina l-grazzja li narfu dejjem x'inhi s-sejħa tagħna bħala ansara bi Kristu Sidna.
jitolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-għamu lej it-talbu l-offerti li qegħdin jagħmlulek il-fidili tiegħek biex għal-qima li qegħdin nuruk fis-servizz tagħna ngħaddu għall-glorja tas-sema bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżżuħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew, mulej missier għaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irradulek ħaj bi Kristu Siedna. Int ħlaqt id-dinja b'kull ma fiha, qassamt il-jiem u żminijiet, sawwart il-bniedem skont ix-xbija tiegħek u qiegħed fuq l-eġubijiet tal-ħolqien biex fismek jaħkem fuq il-lejja kollha u jfaħrek bla qiegħda fl-emejjel kbar tiegħek bi Kristu Siedna. Għalhekk flimkien mal-anġli aħna wkoll infaħruk u fer kbir intennulek u ngħidu għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewidu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Imbirek minn ġej fisem il-mulej u sanna fil-ola tas-suri. Għaddejs tas-sew int mulej inti lajn tuqdusija għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jirnata b'xmiraj ħibati, ħajl ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tali disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, ġdan huwa ġismi li jingħata għalikum. Ekku koll wara l-ikla ħaj il-kalċi, reġerat il-ħaj, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu jxorbu minnu l-koll, x'dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxerret għalikum u għall-bnedmin kollha, għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr għax oġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U mitxu kontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li inna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerta mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha tagħna, b'mod partikolari llum niftakru f'Roħ Vittoria u Joseph Tewma li għalihom qegħdin nofru din il-qudiesa. Nitolbuk mulej jiddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel ta' San Ġusepp, mal-Apostlu u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu
kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew b'ferħ f'qalbna intennu dik it-talba li għallimna Ġesu, it-talba tal-missierna u ngħidu flimkien: Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk ukoll fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna b'nubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la ddaħalniex u tiġrejt, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim natikom islim tiegħek, la tħares lejn nubietna, żdares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li trid fija li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu sinjal ta' paċi lil xulxejn. Paċi magħkom, paċi magħkom. Ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Niswew lina li se nitqablu bihom għal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina bil-paċi. Dan hu l-ħaruf talla, dan huwa dak li jneħħid nubiet tad-dinja. Ħenjien dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Niswew lina se nitqablu bihom għal-ħajja ta' dejjem. Dem ta' Kristu.
Nirringrazzjawk Ġesu tad-doni li tatina ta' kuljum. Fost dawn id-doni llum nirringrazzjawk tal-kelma li ħallejtilna permezz tal-kittiba tal-Bibja. Nirringrazzjawk u nitolbuk tatina d-doni tal-Ispirtu biex nifhmu aħjar il-kelma ħalli npoġġuha fil-prattika. Glorja lill-Missier lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nitolbu. Fiċ-ċokon tagħna mulej nitolbu l-kobor tiegħek biex bħalma inti tgħajjixna bil-ġisem u d-demm imqaddes ta' ibnek, hekk ukoll tagħtina sehem min-natura tiegħu ta' Alla bi Kristu Siedna. Għandna xi avviżi qudies matul il-ġimgħa minn għada l-ħinijiet tal-qudies ta' matul il-ġimgħa f'dan is-santwarju ser ikunu fis-7:09 ta' filgħodu, fit-8:09 ta' filgħodu, fis-6:09 ta' filgħaxija. Kunċert ta' kant minn kor ta' tfal Ġermaniż. Nhar il-Ħadd li ġej 16 ta' Ottubru f'dan is-santwarju ser isir kunċert ta' kant mill-kor ta' tfal Ġermaniż. Dan il-konċert qed isir bl-inizjattiva tal-Iskola Kantorum Jubilate jibda fis-6:09 ta' filgħaxija. Kulħadd huwa mistieden. Dejjem infakrukom floti tad-demm għalhekk inħeġġu lil kull min u f'saħħtu sabiex illum il-Ħadd 9 Ottubru jmur jagħti d-demm li huwa tant bżonjus mit-8 sas-sija ta' f'sinar fil-Berġa tax-Xewkija. Tinsewx tieħdu magħkom il-karta tal-identità. Laqgħa ta' formazzjoni Marjana. F'din is-sena dedikata l-kelma ta' Alla ser ikomplu bil-laqgħat ta' formazzjoni Marjana. Ħadd daqs Marija ma jista' jenna kif nilqgħu u ngħixu l-kelma ta' Alla. Laqgħat li jsiru kull nhar ta' erba' tax-xahar fis-6:09 kulħadd fis-6:09 ta' filgħaxija kulħadd hu mistieden. Il-mulej magħkom. Barikkom Alla li jista' kollox il-Missier l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-ġurnata tal-Ħadd it-tajba.